Mill-elezzjoni ġenerali għadda xahar u Aron Farrugia li Roberta Bela tefaw minn Flokin Borġ bħala l-Ministru tat-Toroq fit-tieni kabinett tiegħu għad m'għandux idea fejn waslu t-toroq li qed isiru xogħlijiet fuqhom. Fosthom it-triq tal-Għadira minkejja li din it-triq ifrekwentata ħafna minn Maltin u turisti, partikolarment dawk li jmorru jgħumu f'din il-bajja jew li jkunu fi triqthom lejn Għawdex. Iżda minkejja li ilu xahar fil-kariga, Aron Farrugia qal li m'għandux idea meta din se titlesta jew jekk almenu u se naraw xi progress sas-sajf. Għalilna biss li għadu jrid jiċċekkja u jagħtina l-informazzjoni l qudiem. M'għandix timelines, ovvjament għandna ħafna toroq x'isiru, ovvjament il-gvern għandu wkoll targets ċari, deadlines ċari għal kull triq, ikolli ċans li nibatlek l-informazzjoni kif mitlu. Għandek imma idea ġuri. Għas-sajf taħseb tkun lesta nagħmel. M'għandix informazzjoni niċċekkja li kun kemm lura. Waħda mill-karreġġati ta' triq tal-Għadira inqalat diversi xhur qabel l-elezzjoni ġenerali u sissa qatt m'hemm l-ebda ħjien li x-xogħol jista' jkun konkluż mill-aktar fis. Kif juru dawn il-filmati miġbudin l-4 filgħodu minn Net News u evidenti kemm ix-xogħol għadu lura b'gaffa waħda u ġiger wieħed biss jaħdmu bil-komplement tal-makkinarju jieqaf u mingħajr preżenza ta' aktar ħaddiema. Dan fost it-traffiku li qed ikollu jgħaddi minn karreġġata waħda maqsuma fit-tnejn bil-Maltin u t-turisti ikollhom joqogħdu f'nofs it-triq biex imqar jirħbu l-karozza tal-linja.